Ġifitriemu is-Summit li laqqa il-kapijiet tal-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea li fost oħrajn iddiskutew suġġetti relatati mal-ekonomija u l-ħolqien tal-impjiegi l-aktar għaż-żgħażagħ. Il-ħidma sabiex jonqos drastikament il-qatt fost iż-żgħażagħ diġà bdiet f'pajjiżna u fil-fatt bħalissa għaddejjin it-thejjiet tal-budget li ġej biex ikunu implementati l-inizjattivi fuq il-qafas ta' Jobs Plus. Stqar dan il-Prim Ministru Muscat waqt li kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet fi Brussell ftit tal-ħin wara l-intemm summit ta' jumejn li kienu qed jattendu għalih 28 kap ta' stati membri tal-Unjoni Ewropea. Nemmen li il-punt l-aktar pozittiv li ħareġ minn dan is-summit kien il-fatt il-Garanzija għaż-żgħażagħ li ilna nitkellmu dwarha f'pajjiżna anke personalment għal dal-aħħar sena u nofs issa hija policy tal-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. U aħna f'pajjiżna ħankun qegħdin nimplementawha. Naħseb li rnexxilna nipproteġu l-interessi nazzjonali fil-waqt insommu outlook Ewropew matul dan is-summit li fil-fema tiegħi qed jagħti direzzjoni tajba li jkun hemm aktar ħsieb għal tkabbir ekonomiku. Tul dan is-summit kienu diskussi wkoll l-applikazzjonijiet għal finanzjamenti għall intrapriżi żgħar u medji sabiex ikun iffaċilitat il-proċess u tonqos il-burokrazija żejda. Dan għaliex madwar 2 minn kull 3 persuni fl-Unjoni Ewropea huma fil-fatt impjegati ma' kumpaniji żgħar u medji. U bekk jekk ikun hemm ħidma bejn il-kumpaniji privati u investiment pubbliku nkunu nistgħu nimxu il qudiem. Il-Prim Ministru sqar ukoll li minkejja li l-Unjoni Ewropea qed taħdem sabiex telep il-problema ta' qatt fost iż-żgħażagħ tikkontradixxi lilha nnifisha minħabba li permezz ta' żieda fl-età tal-irtirar mhux qed ikun hemm postijiet vakanti biżżejjed għaż-żgħażagħ. Minkejja dan huwa stqarri li dan m'għandux ikun il-każ għaliex bit-tkabbir ekonomiku adattat din il-kwistjoni tista' tineleb. Il-Prim Ministru tkellem ukoll fuq il-kwistjoni tal-Unjoni Ekonomika Monetarja u dwar il-pressjonijiet li qed isiru sabiex ikun hemm ċentralizzazzjoni tad-deċiżjonijiet, iżda saħaq illi 18 il-pajjiż fiż-żona euro huma kollha għandhom sfidi differenti u bekk ma jistgħux jitpoġġew f'keffa waħda. Sa dan intant il-Prim Ministru Muscat stqarri li l-Prim Ministru Kroat kien milquh f'dan is-summit u l-ħadd li ġej ser ikunu qegħdin formalment f'Zagreb fil-Kroazja illi ser tkun milquha bħala 28 membru fiħdan l-Unjoni Ewropea. Semma wkoll li tul dan is-summit kienu diskussi prospetti ta' membri ġodda u ġideċis li jiftħu sa jannar li ġej in-negozjati mas-Serbja. Barra minn hekk hemm il-prospetti li jinfetħu negozjati wkoll mal-Kosovo iżda dan huwa proċess li mistenni jieħu fit-tul minħabba it-tensjonijiet fir-reġjun. Dwar ir-rakkomandazzjonijiet speċifiċi nazzjonali l-Prim Ministru Muscat saħaq li l-Kummissjoni Ewropea immarkata l-ewwel darba il-kwistjoni tad-dewmien fil-qasam tal-qrati bħala problema li qed iżomm lura t-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna. Saħaq fuq il-bżonn illi nagħmlu xi ħaġa dwar dan fil-fatt stqar li bħalissa l-Gvern qed jistenna r-rapport dwar ir-riforma fil-ġustizzja illi mistenni ikun ippubblikat fix-xhur li ġejjin. Muscat qal li 5 snin millum mhux ser inkunu għadna qed naffaċċjaw dawn il-problemi, anzi jridu neliminawhom mill-aktar fis possibbli. U stqar li l-fatt li l-Kummissjoni għarfet il-problemi li għandna fil-qrati turi illi din ma kienx biss perċezzjoni.